Il-Union tal-Edukaturi Professjonisti ħabbret li fl-aħħar jiem kisbet il-maġġoranza assoluta tal-LSCs li jaħdmu fl-iskien tal-Gvern madwar Malta u Għawdex. Filwaqt li ħabbret dan il-UPE aċċertat li l-LSC sem il-prinċipji ta' trasparenza u onesta kif ukoll saħqet li se tistinka biex tolli din il-professjoni. Il-kap eżekuttiv tal-UPE Graham Sansone minnaħa tiegħu ringrazzja lill-membri kollha tal taw il-fiduċja tagħhom lill-UPE kif ukoll għal ħolqien ta' dik li jusejjaħ tranzizzjoni storika fir-relazzjonijiet industrijali. Il-tim ta' tmexxija tal-UPE estenda l-weda tiegħu li jikseb appoġġ ta' maġġoranza f'setturi oħra fix-xhur li ġejjin fejn saħħu li l-ebda edukatur mhu se jintesa għaliex hekk kif spjega Sansone il-weda hija li jaħdmu għal ġid tas-settur edukattiv tal-familji u tal-istudenti. Il-UPE spjegat li issa se jgħaddu għal proċess formali tal-verifika tal-appoġġ tal-maġġoranza, proċess li għadda quddiem id-Dipartiment tal-Impjiegi u Relazzjonijiet Industrijali. Il-Union qed tittama li l-liġi industrijali tiġi mħarsa u saħħu li se jkunu viġilanti sabiex jiżguraw li l-liġi industrijali tkun segwita il-ħin kollu.